L-għada tal-Għid il-Kbir, ir-residenza uffiċjali tal-Prim Ministru f'Ħallija imtliet bil-ħajja mill-mijiet ta' tfal li attendew għall-ewwel edizzjoni tal-Egg Hunt at the Villa. Tfal ta' bejn is-6 snin u 12-il sena attendew għal din l-attività b'Annobbli Villa Fransija, fejn kien hemm bosta attivitajiet immirati għalihom f'atmosfera kulurita, b'tiżjin u karattri popolari ma' tfal. Tkellimna ma' wħud miċkejknin waqt li kienu qed jagħmlu xi attività bħal face painting u darts, il-kol entużjasti biex jilagħbu u jqattaw il-ħin ma' sħabhom. Jena ġejt għax għaw il-ħbib u għal-donation ta' puttino. Ġejn nila namel Easter egg hunt u nila pajdansik mal-ħbib tiegħi. Naraw da il-bouncy castle u nilabu naqa xulxin. I haven't seen all of them yet, but I just came and I'm very excited to see all of the activities and do them. Namel flower pot tal-ija. Biex neħu pjaċi. Ta' darts. U rnexxielek tolqod xi waħda? Kemm il-qatt? 2. U ħadd pjaċir? Nilab u affarijiet. Konna għamurru nilabu għammek. Ma setax jonqos li l-qofol intlaħaq meta saret it-tfittxija l-bajt, logħba marbuta mal-festi tal-Għid. Waqt li tfal bdew qalbu fil-ħaxix u jippruvaw isibu ċikkulata, tkellimna ma' tifel minnhom li għall-ewwel ħsibni qed ifittex ukoll, imma li fil-fatt kienu li ħeba l-bajt u kienet jara lil sħabu jfittxu. Jiena tfajthom u ma nistax insibhom, ma rrid ngħidilhom li mhux qegħdin hawn biss. Alright, ġvien inti qed tfal oħra. U tista' tgħidilna fejn hemm xi waħda? Hemm waħda hemm. Hemm waħda hemm? Ija. U ħadd għadu ma saba? Le. Ma dawn it-tfal li naqdet ukoll bint il-Prim Ministru Georgia May. Jena l-lum ġejt hawnhekk biex nilab ma' tfal ta' daqsi u l-isba ħaġa li natu donations lil puttino. Kull min attenda l din l-attività b'Annobbli kien imħeġġeġ jagħti donazzjoni lil Puttino Cares. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela qalet li ma li tħabbru d-dettalji ta' din l-attività mill-ewwel der l-entużjażmu tal-ġenituri biex jibatu lil uliedhom għal din l-attività fi spazju mill-isbaħ, iżda wkoll b'sens altruist biex jiġu mejjuna tfal fil-bżonn. It-tfal ġew hawnhekk b'entużjażmu jieħdu sehem f'numru ta' attivitajiet flimkien mal-ġenituri tagħhom. Il-villa nfetħet ukoll għal-tfal li jgħixu f'residenzi għat-tfal illi kienet esperjenza sabiħa ħafna li u anke esperjenza għalina li stajna ngawdu hawnhekk ftit tal-ħin magħhom. Din l-attività kellha wkoll għani ieħor dik li tiġbor fondi għal Puttino Cares. Ġifieri din kienet attività fejn gawdejna ħin ta' kwalità flimkien ma' tfal u għamilna wkoll ġabra għal Puttino Cares li jagħmlu daqstant xogħol importanti ma' tfal pazjenti.